il-Halloween. Din hija festa tiġi ċelebrata fl-ewwel jum ta' Novembru. Festa illi għandha tradizzjonijiet illi ġejjin minn snin twal fis-seklu ieħor. Fl-Amerika din il-festa tal-Halloween tiġi ċelebrata b'ċertu prominenza u hija popolari kemm mat-tfal u kemm mal-adulti, speċjalment maż-żgħażagħ. Imma ħafna jistaqsu diversi mistoqsijiet. X'inhu l-mottiv wara din il-festa? Għaliex nipritkaw tant favuri il-paċi u kontra il-vjolenza? U mbagħad nippromovu il-vjolenza. Bħalissa għaddejja kampanja qawwija kontra il-mottiv ta' wara din il-festa. Imma forsi tgħidu x'fija billi tħaffer ara ħamra titfa' xema ġofija u tħallija tixħal. Hemm xi ħaġa ħażina? U l-itfal iduru bib-bib biex tagħtihom il-ħelu hemm xi ħaġa ħażina? Minn daqshekk naħseb illi sewwa wieħed jaħseb illi m'hemm xejn ħażin. Imma l-argument il-koll nafu illi llum il-ġurnata mhux xi ħaġa tajba li nħallu l-itfal tagħna jilagħbu b'xi arma tan-nar, rover-ver, u minn diversi ħwienet tal-ġugarelli dawn inqataw. Minn banda l-oħra matul din il-festa, il-ħwienet jintlew batta ġugarelli illi xejn ma jagħtu impressjoni tajba. Għaliex li tara xi qid tal-plastik maqtuwa mimlija dem, xejn hija pjaċevoli? Li tara xi ras ta' xi skaletru b'xi sikkina mdaħla ġo rasu, allura din mhix vjolenza irriklamata? Ħafna qed jistaqsu jekk aħniex konxi tal-ħsara li qed nagħmlu lill-uliedna. Li tiddekora d-dar b'xi qara ħamra imħafra u mixawla u li tara xi pupi Halloween li tidbissem meta tħares lehom m'hemm xejn ħażin. Imma int, x'taħseb fuq din il-festa? Taqbel li tiġi ċelebrata b'dan il-mod? Il-Kattoliċi kif aħarsu lejha din il-festa u reliġjonijiet oħra? U biex inkomplu niddiskutu aktar dwar dan is-suġġett waqt il-programm tagħna fLiving Show live fl-istudio mill-Way of Living Mario Kawki. Insalmu lil-Mario, għaddit sena senilu bħallum eżatt konna tkellimna fuq dan is-suġġett u xtaqna li nerġgħu nirreċiprokaw dak li konna għadna. Għaliex bdejna niftakru wkoll anke waqt li għaddejn dan il-servizz. Kif ukoll ħanħeġġeġ lilkom it-telespettaturi tagħna. Biex illum tintervjenu, illum nixtieq illi nara daqsxejn fejn hu l-polz tal-poplu Malti Għawċi. Jekk int taqbilx illi f'pajjiżna għandha tibqa' tiġi ċċelebrata din il-festa, jekk taqbilx illi t-tfal għandna l-libsuhom ta' sħaħar ta' xjaten. Ta' affarijiet tal-biża ta' xi karattru partikolari tal-biża. Jew inkella jekk int taħsibx illi dawn huma affarijiet illi forsi nitqgħu daqsxejn bihom u forsi għall-mument l-affarijiet negattivi ndawruhom ukoll f'xi ħaġa pożittiva tad-daħ. Din hija l-opinjoni ta' ħafna minnkom u għal daqstant ħanħeġġek inti biex iċċempel u tagħti l-opinjoni tiegħek. Imma qabel xejn ejja nitlu fin f'din l-introduzzjoni ta' din is-sezzjoni flimkien ma' Mario Kawki naraw il-viżjoni tiegħu u x'jaħseb dwarha u naraw ukoll anka xiet jajdunna superjuri tagħna għalina il-Kattoliċi insara. Ringrazzja kar. Law net naqbel miegħek nixtieq nkun naf fejn jaħseba l-poplu Malti, imma biex wieħed jifforma l-opinjoni tiegħu tajba, irid ikun jaf fuq xiex qed jitħaddet din x'inhi. U jiena qabel ma ġejt fl-okkażjoni li nagħmel ftit riċerka fuq għas-sena l-oħra, jien stess ma kontx nagħti każ. Però skoprejt illi dinja ġejja fil-fatt għax aħjar niftħu dan il-bibin. Il-kelma Halloween hija magħmula minn żewġ kelmiet Karl ma qudiem ma' xulxin mis-Celts, s-Celts huma l-Iskoċċiżi. Hallow u even. Issa Hallow hija kelma oħra għall-qaddis ikkonsagrat. Hallow. Ma ninsewx li din qed issir fil-festa tal-qaddisin kollha. Qed tiġi misruqa din il-festa, imma ngħaddu għalih iktar tard. Hallow ifisser qaddis, ikkonsagrat, immorra bħalih għal Alla. U even
hija il-kelma skoċċiża middera għal lejliet. Eve, u minn hemmhekk ġiet il-Halloween. Dina xi ħaġa li mhux qed ngħidha jien tistgħu ssibuha faċilment għall-affarijiet tagħkom. X'ġara? Fis-sena 609 għall-ewwel darba fit-13 ta' Mejju ġiet iċċelebrata All Hallows Day, jiġifieri il-festa tal-qaddisin kollha. All Hallows Day. Fit-13 ta' Mejju tas-sena 609. Fis-sena 835 il-Papa Gregorju IV din id-data bidilha u għamilha fil-wieħed fl-ewwel ta' Novembru. U allura hemmhekk bidew il-clashes. Għaliex? Għaliex dik il-ħabta kien qed jiġi il-Kristjanat il-poplu tas-Celts l-Iskoċċiżi. Alright? U dawk kienu f'dik il-ġurnata, propju lejliet anzi, jiċċelebraw is-Samhain. Samhain. Samhain kienet festa pagana l-aħħar tagħhom illi għalihom biha kienu jgħalqu s-sajf u jiftħu x-xitwa. Kienu jgħalqu l-istaġun tal-harvest, plentiful, fejn għandek l-art qed tipproduċi u tiftaħ l-istaġun illi fih kilba min irid jalla naslu sat-tmim tiegħu u konna x'niklu. Ta' kienar ma kienx hawn servizzi soċjali. Allora kienu jagħmlu din il-festa ta' Samhain, illi fuq kollox kienu jemnu li kien l-alla tal-mewt, għall-Iskoċċiżi Samhain huwa l-alla tal-mewt, alright? Biex beħ bħal speċi jipplakaw u jkunu għamlu festa u jitolbu sabiex ikollhom protezzjoni matul ix-xitwa fuq li tkun ġejja, fuq il-livestock tagħhom, fuq il-bejjem tagħhom, fuq il-ftit żlieraħ li jkollhom. U x'kien jiġri? Kienu jemnu illi fil-festa ta' Samhain il-31 ta' Ottubru kienu joħorġu Laossi. Laossi hija kelma illi tirrappreżenta ix-xjaden, l-ispirti ħżiena, witches, sħaħar, black cats, goblins. Dawn jemnu f'dawn l-affarijiet. U ovvjament, meta titkellem fuq ix-xitan, talaqlu l-bib u jipprova jidħol, aħseb għar jekk tbexxa ulu jew għar tiftaħulu beraħ. U kienu allura jiċċelebraw din il-festa tas-Samhain billi jagħmlu l-offerti lil dawn l-ispirti ħżiena ta' werwer, offerti ta' ikel, offerti ta' annimali, offerti anki ta' nies maħruqa, ħajjin, alright? Qed nitkellem jien ta' sinilu, okej? Biex jipplakaw u jagħtu pjaċir lix-xjaten. Issa dawn kienu qed jiġu nies li huma kif tabattejt, ibbattezzati diġà. Però mbagħad allura kienu jilbsu wkoll dawn il-kostumi tal-mewt u tax-xjaten biex min għalihom dawn mhux qed ngħidu ta' dan research tistgħu tagħmluha biex min għalihom mhux ibeżżew tal-mewt imma jiżdu fjettaw bil-mewt biex min għalihom jitħu bil-mewt biex min għalihom jgħidu speċi jara aħna ma nibżewx minnek tajja mewt, ma nibżewx minnkom x'jaten. Mentri fil-fatt il-biża kien qawwi, il-biża kien il-fatt li kienu jagħmlu diġà kienu jibżew Karl u x'jaten kienu jiġu. Ħawf eħ ħarira żgħira, għax semmejt inti illi aħna qegħdin dawk kienu jgħidu jagħmlu hekk biex isma'ħna m'aħniex nibżgħu mill-mewt. Minna ħal-oħra, aħna maħniex mal-min illi maħniex nibżaw vera mill-mewt? Għaliex aħna ħammorru fis-saltna ta' smewiet? Dik naqbel miegħek 100%. U il-mewt għan-nisrani hija ħersien. Imma dawn ma kinux jagħmlu hekk għax huma nsara,
dan kien jagħmlu hekk għax żammew mill-tradizzjoni pagana li kellhom. Dan kien jagħmlu hekk għax veru jibżgħu mill-mewt u x'ħin kien jilbsu dan il-biss to scoff at it, speċi biex jitħu bil-mewt minnalihom, minnalihom jitħu biex jaten, minnalihom jiġifieri għalih ma nibżax ta' mix-xitan il-biss bħalu. Qegħdin niftehmu, però tinsix li dan suppost qed jiċċelebraw il-qaddisin kollha. Pajjiżi Musulmani tiġi ċċelebrata din il-festa għandek idea? Iva, sa finna fien imkien. Mela għaw xi miġnun jiċċelebra festa lix-xitan. Fadin inti għalik. Għalik, anki għal riċerka li għamilt. Din hija festa illi qegħdin niċċelebraw b'mod indirett lil tadembu twil insejħulu. Definitivament, il għaliex mhux jien biss qed ngħidu kar. Anki l-istess Knisja Kattolika li quddiem ħa niġu għalija u għandi l-profi x'qalet il-Knisja b'mod uffiċjali l-eżorċisti. U jiena taf kemm niltaqa' ma' nies kar li jgħidulek mortant is-Saħara. U tlabta hekk u minn dak nhar law għaddew 20 sena u għaddi ma qagħdx bi kwieti, għaddi ma sibx paċi, għandi ġo fija u volli mort inqer, alla volja mort ma nafx fejn mort, għaddi ma sibx paċi ġo fija, inkwetata, billejl ma nistax norqod. Kultant ikollok nies disgrazzjatament qed ngħid fuq is-subscribers li kolli kuntatt magħhom direttament Karl. Jgħidulek anke affarijiet jiċċalqu ġad-dar rajt. Dawn jiġifieri dan huma mhix affarijiet taċ-ċajt. Qegħdin niftehmu. Issa li għaddi mhux huwa illi biex inkomplu nitfgħu iċ-ċirasa fuq il-kejk kif jgħidu. Propju fil-wieħed u 30 ta' Ottubru fil-festa tas-Samaj kienu jemnu illi alla volja huma nsara tgħidlix minn fejn ġibota dan it-twemmin. Imma la volja u mansara, f'dik il-ġurnata partikolari, jistgħu jmorru għand Saħħara u jitolbu għad tagħmel magħmur fuq xi ħadd, fuq xi żwieġ, fuq il-bejjem ta' dak u tal-ieħor, u il-magħmur kien iseħħ. Anzi, kien ikun hemm minnhom illi flok ma jiddjalogaw mas-Saħħara, jiddjalogaw ma' xi ħaden. Jekk inti tara. Kif rajt jien imma ma ġibthomx ir-ritratti għax tal-biża' wisq. Imma jekk inti tmur fuq l-internet u tfittex fuq is-samajn, issib li din mixejn l-għaw net tara l-istilla tal-hologram tal-satanizmu, rajt? L-hologram biex ma nafx nitħol f'dettalji, rajt? Qed niddiljaw man-nar, Karl, qed niddiljaw man-nar dan l-affarijiet. U jiena sissa għaddim ma nistax nifhem kif aħna ma rridx nitkellem fuq id-dinja jiena lil poplu Malti qed nilħaq. Kif aħna għadna ma nistgħux nifhmu il-gravità ta' ħaġa bħal din. Forsi din noħduha b'mod leġġer u mod illi hija festa, forsi noħdu nilbsu. Unixxu l-affarijiet u narmaw il-vetrini. Aħna stess fuq dan l-istazzjon nirreklamaw ħanut partikolari kummerċjali li jbieħ daw l-affarijiet. U naf illi dana llum il-ġurnata aktar ma jgħaddu snin, aktar qed isir popolari. Nista' ngħid li fl-istess stabbiliment qed ikun hemm il-bambin għaliex ikun hija tarmat ukoll biex imbijaw prodotti li huma għal-miliet, per eżempju, l-prasepju, l-anġli, għadri hemm l-atmosfera sabiħa tal-miliet, u hemm ukoll sezzjoni illi qegħdin jinbijaw, ovvjament m'hemmx xi ħatin jinbijaw, hemm affarijiet bħal sħaħar, bħal għattu sienaj, jiena li għadri mod jien stess nirreklamhom, affarijiet tad-daħq speċi. Imma meta titkellem u tisma' nies bħalek illi għajdu fuq dawn l-affarijiet, u mbagħad jibda jkollok ħafna question marks u dubji. Biss anki jinkar l-ara taħseb li qed ngħid minn żnieti. Jiena hemm ħafna subscribers tal Way of Living. Qed nitkellem fuq ta' Malta biss, all right? Daqt nibdew nuddu telefonati ta' minn għandkom it-telespettaturi. Hawn minnhom uħud mhux ħażin illi ġarbu din l-esperjenza kera. Hawn minnhom uħud mhux ħażin illi jagħlew lit-tfal tagħhom. Libsuhom ta' hekk u batuhom f'xi parti, eċċetra, eċċetra.
u l-qoddim ħan nitkellmu fuq x'qal il-Vatikan fuq din il-ħaġa. U mhux qal il-Vatikan xi 200 sena ilu ta' dis-sena wara l-aħħar Halloween li għadda. Wara dak li tkellimna fuq is-sena l-oħra, il-Vatikan donnu kien hemm kien ħarġu fil-berħ dik issa niġu għalija tibżax għaxan kien baċċi ritratt lill-Wilfrid imma mhux għal issa. Imma l-Vatikan biex ngħidlek ikkonferma dak kollu li għedna aħna sena ilu li qegħdin ngħidu llum Karl. Allura inti jidirlek li ħaġa sewwa li jiena lill-libni li jixtieq revolver, li jixtieq jien naf tal-plastik. Ma nneħħeħx, ma nħallehx jieħdu, forsi anki bħala pajjiż nilleġiżla ħalli ma jidħlux. U fil-fattek. U nagħmlu sew, ma nafx xi hekk, kemm minn ma nafx. Iwa. U nagħmlu sew li ma ndaħlux dan l-armi eċetra ħalli ma trawamx illul jiedek. Imbagħad intuhom dan l-affarijiet dal-valenu. U nlibsuhom il-libsa tan-naċ. Għad dik li jita? Lil-pup libsin tan-naċ. Din hija l-Halloween. U x'ġara? Kważi serqulna festa tagħna. Serqulna festa tagħna, din hija l-festa tagħna. Mhux tal-Kattolċi biss, tal-qaddisin kollha. Il-Knisja x'inhi il-Knisja. Hemm il-Knisja ta' din l-art li għadna hawnhekk jgħidu la militanti. Il-Knisja militanti. Hemm il-Knisja purganti, dik li hemm in between, la porta di mezzo għal tinna Kristina l-aħħar darba. U mbagħad hemm il-Knisja trionfanti, jiġifieri il-Knisja li dawk at the end of it, qegħdin il-ġenna. Alright. Dik hija Knisja waħda maqsuma fi tliet stages. Alright. Dik hija l-Knisja propja. Issa aħna lura qegħdin nħallu lil dawn lill-pup. Libsin ta' naċ, jidħlu ħelu, biex nejdu għara jħara kemmu ħelu t-tifel tijie, u kemm kienet ħelwa jiex kostu mandu, jonka la taf kemm ġini, jonka la isma rebaħ ta' tijie, kemmu għar dan. U jekk inti trid tibda l-nazzjon, Karl, minn fejn trid tibda? Mhux mit-tfal. Ix-xjuħ, siġra ħoxna bizza koħxu mhux la kemm tidritta, imma tfal li għadhom dawk ix-xrabż tista' tagħmilhom dak it-skuk. Biex ixrab jitla jekk, jitla sa xin jitla siġra jidritta, jieġu jieqaf. Jekk irrid nbiddel nazzjon, sewa tajjeb u sewa l-ħażin, naħdem fuq it-tfal u nimpoġġi l-ħaġa bħal li kieku hija hekk xi ħlew ta' tsokkor. Ħa nibdew nħdu xi telefonat ħa nisimgħu l-opinjoni tagħkom għax aħna nixtiequ nisimgħu l-opinjoni tagħkom ukoll dwar dan is-suġġett. Ħalew. Hello. Insellimlek. Insellimilkom jiena wkoll. Baxxi l-volum ta' televizjoni, please. Ħalli nkun nistgħu nifhmu aħjar, ta'? Hekk jogħġbok. Okej. Okej. Għajdinna sinjura, għajdinna. Ħalli ngħidlek. Jiena ma naqbex assolutament ma' din il-festa. Jiena anke twaġġali qalbi dak l-għadam li għamlu li għajdu tal-mejtin. Taf, ħalli ngħidlek tħoss meta jkollok il-membri mejtin. Ma naqbel xejn magħha għal din il-festa. U laqqas dak l-għadam li jagħmlu. U sew qed jgħid Mario, mhux Mario jismu. Iva. Sew qed jgħid Mario għal din il-festa. Speċjalment wasanna l-festa tal-qaddisin kollha. U rajt insellmilkom. Okej, mela, nirringrazzjawkom ukoll li qegħdin tipparteċipaw u anki wkoll tagħtu l-opinjoni tagħkom. Ħankomplu nieħdu aktar telefonati fuq 27 500 527 600. Ħalew. Hello, insellimlek. Insellimlek. Proċed ta' dan l-istazzjon, Karl. Nirringrazzjak. U insellem is-sinjur. Jiena nixtieq jiġifieri niddiskuti ftit kif qed f'kull skola anke mit-child care qed ikunu ċelebrat dan il-kostumi tfal. Kosa nsemmija jina fil-fat. Sewa, għajdinna. Unishtiq nkun nafek kux fil-skejja ta' knisja u kol tiġi ċelebrata, għaw, fil-skejja li tfal. Mandi xadija nsaqsu, forsi xaħat jgħajdinna u kol. Nirringrazzja u tal-intervent. Aktar telefonati, ħalew. Hello. Nsellim lek. Lejle Karl. Iva, kunu konċizi, ħalin dan kemmi sekku telefonati. Lina Halloween, ma jopressjonani xej. Jiena għandi 67, meta kont żgħir jiena ommi konna niċċelebraw dil-festa, kienet tgħidli sum ħalli nannu ġiblek il-ħelu. U ħuti jekk qed jisimgħuni issa fuq it-television kollha l-istess konna nagħmlu, konna nsumu u ġibilna l-ħelu taħt l-imħadda. Daqqa nsumu għan-nannu, daqqa sumu għan-nanna,
E tifim, issa il-Halloween meta qed niċċelebra jiena jiena nagħmilha. Imma ma nagħmilix biskop ħażin. Biskop tajjeb nagħmilha. Jien nagħmilha biskop tajjeb għax jiena meta nagħmilha nagħmilha għall irwieħ. Jiġifieri jiena jgħidu x'jgħidu jgħidu għax-xitan u mhux xitan, jiena tant għandi fidi kbira. Illina x-xitan nemmen fih, daqskemm nemmen fi Kristu. Imma x-xitan ma nismax. Għax jiena għandi fidi kbira fi Kristu. Allora jiena li nagħmel nagħmel. Għax jien nisrani u nemmen fi Kristu. Allura jiena billi għodu jgħidu li Halloween u tax-xitan u mhux tax-xitan. Qed tifhem, jien lili ma tagħmel li effett ta' xejn. Għax is-Sinjur qed jiċċelebra l-Adam tal-Mejtin. Tal-Irwieħ. Ma kif qed tiċċelebra kif issa l-Adam tal-Mejtin. Il-ħelu li jagħmlu l-Adam tal-Mejtin. Jiena nħossha li hija għalija hija ġieħ. Ġieħ. Minix nisimek Karl. Ejle, tisimaw kaħna, ja ġieħ. Inti kif tiċċelebra, vol dir, tiċċelebra l-festa ta' Halloween, et tajt? Le, le, no, senna ftit, senna ftit. Senna, fifim nisewa. Jien meta bdew jgħidu bil-Halloween, et tifim, jien għabbat, u bdejt namel l-dijaw, il-qara ħamra. Eh, all right. Et tifim, issa l-qara ħamra meta namela jien. Ma namelix, għaxġej għal-Halloween, ta' xitan. Ma fiex. Għazbis ta' d-dillim il-moħi. Eh, muxek. Le, jafajmni, ħanajdlek il-Halloween ġol Amerika il-lom jiċċelebraw ħafna. Pero ħanajdlek waħda, Mario għandu żball. Aħna konna niċċelebraw il-festa vera qabilhom, pero mhux taqgħaddi sin kollha konna niċċelebraw tal-qatt, konna niċċelebraw tal-irwieħ. Jien niftakar il-qassisin il-qatzu tliet quddisiet. It-tnejn tal-irwieħ konna nisimuhom. Għajdinna, x'kienu jkunu? Kienu jqatzu tliet quddisiet. Tlet qaddisiet. Ejwa, jieta kienu jqatzu. U għal l-irwieħ. Jien niftakar jien ukoll. Però jiena mort lura, mhux sa tkun jitna ħabib, jien mort lura mijiet ta' snin, anzi fuq 1000 sena. Ejwa, vera. U dakinhar kien ippermettili minuta. Però dakinhar billis-Sinjur, billis-Sinjur forsi oħrajn jagħmlu pumpkin b'xema ġofija fiha xi ħaġa. Dakinhar Karl kien ħanilek kelma, dakinhar ukoll kienet tkun iċċelebrata l-festa tal-irwieħ. Jiena qed nitkellem fuq All Hallows li hija ġurnata qabilha. Qed tifhimni dak wax nagħmlu aħna. Ejja nitkellmu. Għalhekk jiġu wara xulxin daw. Ejja nitkellmu issa, ejja naraw is-sinifikat tagħha issa. Għaliex vera forsi kif tajt inti u perfett u proset ta' research hija illi aħna ġejna minn fejn qed tiġi oriġinata dil-imbirka festa. Imma jien nitkellmu llum is-Sinjur għalhekk jiena Kattolku, jiena ma niċċelebrax il-Halloween, imma jiena naqbad pumpkin qara ħamra ntaqqaba. Unna mella xema, jow nkella l-lumma u t-ixtrija l-esta. Et jammel xaħġa ħazina. Issa, kar, ħanillek kelma, ħanillek. Min flok ma naqadu nisiltu xaħġa minn sentenza. Ej, għan rawx għal il-Sinjur kompletament. Fil-bidu għal, illi l-ħagġa joffri għal l-irwieħ. Mela il-Sinjur bla ma jaf, jiet jammel xaħġa ottima, xaħġa kristjana, xaħġa kattolka. Għalix, il-Knisa Kattolka li l-na titlobna nitolbu għal l-irwieħ. U għalek għamlet il-festa tal-irwieħ. Eżatt l-għada tal-festa tal-qaddisin kollha, jien xed ftit ilu. Għandek il-Knisja militanti li qiegħda fuq din l-art, jiġifieri aħna għax għadna qegħdin struggling, għandek il-Knisja purganti li huma l-irwieħ, li ħan iċċelebraw nhar it-tnejn fuq fis-2nd of November, u għandek il-Knisja tal-qaddisin kollha, u l-qaddisin li tagħmlha ċara mhux San Filippu San Bertu ta' kull min hemm fil-ġennu qaddis, ovvja. Alright. Jiġifieri da' Sinjur sewwa qed jitkellem. Però jiena Karl irrid noqgħod attent għax altru qiegħed ngħid pereżempju jien naf għaddej mit-triq u l-limit huwa 60. Jiena daqsxejn maġġel ma uħadd m'għandix periklu qudiemi warajja ħantella ħasefenti forsi nasal iktar malajr. Alright, ksirt il-liġi, imma altru tagħmel xi ħaġa bħal dik. U altru jkollok ħabib tiegħek taraħ daqsxejn dawn tgħidlu ħantik daqsxejn kokaina ħabib kemm terfek taf illum biss. Inti taħseb li dik sewwa Karl li jien nagħmel hekk mal-ħabib tiegħi ngħidlu ha għandik daqsxejn hekk, ħalli tħossek daqsxejn ħaj, ħalli terfa' daqsxejn bl-ispirtu. Jiena naħseb li nkun qed indaħlu f'vizzju ikrah. U ma nkunx qed nureħ veru mħabba għalkemm minn għalija qed nureħ li mħabba. U hekk ukoll din l-affari tal-Halloween, jiena ma nafx li jiżejjen bil-pumpkin x'tifsira fija. Għax jiena s'issa ħlif pumpkin li biex ngħidlek tiġbaħ qed tewa b'modu maniera li tiġbaħ il-wiċċ ikrah jiena għaddi ma rajtx u għaddi ma nistax nifhem il-għaliex din il-pumpkin jiġifieri xi tifsir għandha. Jew meta bniedem jgħidli Happy Halloween, x'jiġifieri Happy Halloween, what is Happy Halloween? Jista' xi ħadd jispjegali minnkom x'inhu Happy Halloween?
Għaw xie jaref, xie bravo, u għara man sebux xie bravo jihur jiprofa playing it down, ta? U minu u jimini. Xanna raw ekkem xie aktar telespetta u fuq din tal-iskajjer, kar, għaber man jihdu il-telefon tal mis fuq din tal-iskajjer, jiena inħedġeċ li telespettaturi li għandhom it-tfal morru fl-iskola, għarajt jiena forsi rivoluzzjonarju kultant ma nafx, imma nħedġiġom biex huma stess jieqfu l-teachers. U l-iskajjer, l-istur tal-iskajjer. Mario, xan interrompik ftit għalix fuq linja għandi l-Fader Franco, suppostu xvera. Hello? Hello, Fader Franco. Hello. Kif inti, Fader Franco, l-ewel net? L-ingrazzjaw l-għanna, Fader Franco, jina naf li inti persuna li anka wkoll wieħed minn dawk li ġejt magħżul biex tkun anka eżorċista, u xvera. Iva. Kif tħarsu leja intom bħala eżorċisti fiħdan il-Knisja Kattolika il-festa tal-Halloween? Ija ċċettata? Fader Frank, konsellim lek ukoll Mario jiena u konsan semmi fuq l-International Association of Exorcists, kompli. Mela, aħna tkellimna kemm il-darba fuq din il-festa, kien tħarġest għalija wkoll minnaħa tagħna fi semm il-Kurja. Illi din hija festa li tiċċelebra anke aspetti negattivi tal-ħajja, speċjalment il-mewt. Illum kumazzjoni kon qed naqra wieħed mill-ġurnal u b'sodisfazzjon ngħid li rajt li ġewwa r-Russja ipprojbew li din tiġi ċċelebrata fl-iskejjer. Jien qed nispeċjana ħafna anke ġewwa pajjiżna li għalmenu aħna bħala Knisja, kultant issib min jgħidlek isma' tfal tiegħi jmorru ġo skola tal-Knisja u fil-fatt hemmhekk jorganizzaw ilhom jiċċelebraw il-Halloween. Ovvjament għanna d-għem n-semmu t-fall. Sakem il-ħagġa s-sir b-innoċenza, forse biex t-ikser daċċir monotonija tal-ħajja ta' kull-jum, ma fija xejn ħażin. Però ovvjament għanna rridu nifmu li għemmek nkun għadin n-rawmu kultur. U din hija strateġija li għanna mhix jinbija snin, li l-affarijiet tant saru kultura li m'għadhomx jaħsdu. Fil-fatt, per eżempju, jiena meta nitlob ma' persuni li kollhom xi relazzjoni ma' satanizmu u nieħu ċertu affarijiet minn għandhom, ġiel nużhom meta nkun qed nagħmel xi laqgħa. Daw l-affarijiet kieku tarhom pereżempju ommi żgur li tgħid isma' huma korroħ naħħihom minn hemm. Imma meta jarhom żgħażagħ jew tfal oħrajn jgħidulek tfadet hom sabiħ tiegħuli. Jiġifieri l-ħaġa saret kultura u m'għadix taħsar. U din l-istrateġija qed naħdmu biha qed naqgħu fiha anke f'din il-ħaġa. L-tfal qegħdin jiġu f'kuntatt ma' dawn l-affarijiet. Ovvjament intom tafu li l-bażi tal-Halloween hija li anki huma jemnu li l-irwieħ li mietu matul dis-sena jinnataw il-permess li jerġgħu jżuru l-umanità. U allura ma' din il-festa ntrabtu ħafna okkult u anki spiritiżmu. Fil-fleta ta' tfal tgħidu għalihom jieħdu pjaċir, imma dawn ma jċelebrawx biss it-tfal, ġifri adapetata ħajkunu adolexxenti, adapetata ħajkunu żgħażagħ, u meta titħol fl-ambjent taż-żgħażagħ jiena minn ħafna esperjenza li nisma' kemm man ġenituri u kemm man żgħażagħ infushom jgħidulek ma jibqgħux ċelebrazzjonijiet daqshekk innoċenti. U allura rridu noqogħdu attenti li aħna ma nkunux qed nrawmu din il-kultura fit-tfal tagħna. Fader, l-aħħar mistoqsija, kif tħares lejha meta per eżempju, kien hawn diskussjoni biex per eżempju jitneħħa l-kruċifiss, speċjalment minn ċertu klassijiet fejn ikun hemm tfal żgħar għaliex jgħidu li qed jaraw xi ħaġa li huwa persuna qiegħed imweġġa bid-demm imsallab u mbagħad illibsuhom ta' saħħar ta' xitan. Le ħana jidlek, l-ewel net li aħna ma qed nippreżentaw il-kurċifiss, qed nagħmlu tifsira ma' dak il-kurċifiss. U t-tifsira hija li minn kelli forsi taw nes il-kurċifiss li aħna ndellu fl-iskejjel mhumiex minn li jindem bħalma forsi naraw fil-kinejjes tagħna. Però ma dak il-kurċifiss aħna qed norbtu t-tifsira ta' turija ta' mħabba waqt it-tbatija. Wara kollox fil-ħajja aħna ma rridux inċaħdu u mbagħad lit-tfal li jaraw li anki l-ħajja fija dal-aspett. L-aspett tad-batija, x'kultant aħna qegħdin nelliminaw dan l-aspett tad-batija minn quddiem it-tfal, qed nagħmluhom ħajja komda, qed nikkuntentawhom f'kollox u mbagħad ma tiltaqgħu mal-ewwel intob se jsibu d-diffikultà. Però jekk jiena napplika l-festa tal-Halloween ma nafx issira nistantija din il-ħaġa, ġifieri ma nistax noħroġ xi ħaġa ta' ġejt minnha.
f'dan is-sens. Father. Sakemm il-ħaġa fiha sinifikat, fiha skop allura wara ngħid mela le. Nagħmel dak l-oġġett imma nagħtih tifsira tiegħu ħalli minnu nkun nista' noħroġ il-messaġġ għax wara kollox il-kurċifiss. Mingħajr il-messaġġ illi jien irid inwassal permezz tiegħu se jkun jiswa billi ntendlu fil-klassi. Ekku. Father, nirringrazzjak talli aċċettajt li tintervjeni. Tagħna apprezza ħafna u l-ħidma t-tajba ħabib. Grazzi ħafna, jiena nagħmel appell, nagħmel appell Karl li fl-iskejjel kemm jista' jkun noqogħdu attenti li ma nkunux qed nirrawmu din il-mentalità. Speċjalment jiena ftit kritiku anke lej l-Knisja nnifisha. Fejjiet fil-iskejjel tal-Knisja nmellu aħna għandna biex ngħidlek dritt fuqhom, aħna bħala Kummissjoni tal-Eżorċisti ġejna mogħtija mandat biex nistudjaw dawn il-fenomeni u nagħtu parir lill-Arċisqof għall-pastorali. U aħna qed ngħidu isma' mill-istudji li għamilna u mill-esperjenzi li kellna qed joħroġ ħafna aspetti negattivi minn din il-ħaġa, ma allura ħal minnu fl-iskejjel tal-Knisja nagħmlu l-appell biex dawn ma jsirux u ċentri taż-żgħażagħ li huma taħt il-kappa tal-Knisja. Father, grazzi u God bless u l-ħidma t-tajba. Grazie, grazie. Kienet telefonata alla Rida Mario, però xtaqti li ndaħħalha li x'naħseb ikkonfermat dak li qed tajt inti wkoll. Jiena naqbad ma liqar Father Franco, Father Franco qal minn naħa tal-awtoritajiet. Jiena issa nitkellem minn naħa tal-popolin. Kont qed ngħid, naf li kultant forsi jimqjus bħala bniedem rivoluzzjonarju, imma inħeġġeġ ħafna l-ġenituri sew dawk ta' tfal li jmorru fil-Knisja u sew dawk li illi jekk intom ma taqblux ma' din ħaġa. U ħanejdilkom il-qoddim u li jitkom ma wiċkom ma tiġu, mux ma t-teacher li jamillum. Xin t-tifel jibdaj babas flokkult, fejnek ħajġi? U xin jamil xie praspura il-pulizija l-bibtija kħabtu, mux il-bib ta' teacher tal-iskola. U għalek nħedġiġkom, morru emmek, ejdurrom li t-tifel tijaj, li t-tifla tijaj, marriċi kollax taqsama dan l-affarijiet. U jekk inti għandek dal-kurrikulum, problema tiegħek x'ħatgħallem għal it-tifla tiegħi in between, mhix tiegħi l-problema, jien nibgħat għall-iskola biex titgħallem, dan huwa kontratt tagħlim tiegħi, kontratt huwa minn tiegħi u ma rridix fil-klassi. Bħal meta għaw tfal ta' l-ġenituri tagħhom mhumiex kattolċi jew mhumiex insara u t-tfal joħorġuhom jgħallmuhom xi ħaġa ta' soċjoloġija. Jattendu għal dik il-ġenituri. Mhux inħeġġiġkom, niċċallenġakom, stand up to be counted. Hemm minn sara ġol iraqqed nimutu u jaqtew l-omonqhom barra. Din hija ħaġa żgħira li qed nitlobkom tagħmlu. Qalu lidkom fl-aħħar mill-aħħar, qalu lidkom. Issa ħa ngħid x'qal il-Vatikan. Ta' il-Vatikan il-sena l-oħra waħad biex il-ċempel Father Franco waqqaf assoċjazzjoni tal-eżorċisti jisimha International Association of Exorcists. Bad picture, thank you, Wilfred, prosit. Hemmhekk qed jgħid Halloween dak huwa l-Vatikan mhux Mario. Halloween really is evil, says Vatican, and should be replaced by Holyween, so children can dress up as saints and pray. Qed jgħid ukoll. Tista' tħallija Wilfred għal issejk joġbok. Qed jgħid ukoll illi il-Vatican's first conference of exorcists warned of dangers to children. Mela dawn huma grupp ta' eżorċisti magħżulin mill-Papa mid-dinja kollha laqgħuhom ma' xulxin, għamlu assoċjazzjoni u qalu ejja ħa naraw xi problemi għandna. U dawn bħal Father Franco, Father Franco huwa eżorċista ma nafx xi parti minn din l-assoċjazzjoni. Probably li hu qed jgħidu MA sibkom hemm. Għax hemm dangers kbar għat-tfal. Qed jgħidu arawa t-tieni linja says Halloween to blame for huge rise in demonic possessions in October. X'qed jgħid dan? Qed jgħid illi qed ikun hemm ħafna possessjonijiet mid-demonju, alright, imxajtnin f'Ottubru. U dan qegħdin nitkellmu fuq tfal. U qed jgħid ukoll li prova ta' dan hemm Catholic officials say Vatican receives hundreds of calls from worried parents. U jien deħan komplenzida xiktar tard edha miktuba, kultant jirċivu 40 call f'ġurnata minn ġenituri li jissuspettaw li jitfall tagħhom għax dejna bil-Halloween, l-ewwel karta, l-ewwel step, spiċċaw hekk. Mela ħbieb, hemm żewġ telefonati, għandkom minuta kull wieħed ħalli nibda nikkonkludi din is-sessjoni. Ħalew. Hello, Karl. Nitolbo tkun konċiża, sinjura. Jina noqgħod ġoraħal u fejn
fejn għanna il-komunità, hemm speċi ta' blok kien bnija qassis. U hemmhekk suppost kien dar it-tagħlim, all right, dar fa' jalmu d-dottrina u hekk. Issa xi ftit snin ilu kienu ġew tal-mental, il-daycare tal-mental. U dejjem jagħmlu jew Halloween, jew għax ġejjek, jew għax sport, u aħna hemmhekk konna mmorru kienu mmorru it-tfali tal-muddotrina u aħna konna mmorru nagħmlu l-Ewkaristija. Konna nagħmlu l-Ewkaristija u ngħidu u ngħaddu il-kelma iktalla minn kull bibja. X'inhu l-puntijak? Il-puntijak hi li anki daw jiġifieri li qegħdin mental id-daycare centers bħala kraft qegħdin jagħmluhom kif jagħmlu il-kartolini u għuda tal-Halloween. Ok, grazzi. Interessanti li nsiru nafuhom dal-affarijiet. L-aħħar telefonata. Jidher li qed inqajmu interess fost il-poplu Malti wa xi baxxu l-volum tat-televiżjoni smawna biss fuq telefon. Insellimlek. Hello, Carl. Insellimlek, Sinjura. Ħanajdlek, jiena tafa fejn xtaqt ċempilt. Għax għandna. Hello? Qed nisimgħuk, Sinjura, jgħidilna. Għandna bżonn, għax din li nduru ma' dawn l-affarijiet iduru mal-lewża, din issa mill-kurja toħroġ. Tajt din ħaġa mhix tajba. Ngħidlek id-dirritt immorru Karin Grek. Kien imżejjem bil-Halloween u ħarġet liġi u ġalhom iż-żarma u kollox. Min fejn ħarġet? Mill-Knisja għandha tiġi. Le, liġi minn fejn ħarġet biex żarma u kollox? Ma nafx, naf li kienu mżejnin tal-Halloween għax aħna jiġifieri mmorru hemmhekk kuljum. Aw, nagħmlu xogħol volontarju u mhumiex hemm issa neħħew kollhom, ġalhom ineħħu kollox. Min fejn ħarġet il-liġi ma nafx, imma ħadd pjaċir anzi li. Min fejn ħarġet l-ordni mhux il-liġi, min fejn ħarġet l-ordni biex jiġu jinqabu. Jiena naħseb li għandna daqsxejn ta' diżgwit, vuol diri fost il-poplu Malti wa ċi fuqqaw. Għandek raġun tkun raġun. M'għandniex li hija gwida fuq qal. Ilmuna rridu jippersważuna. Allura aħna nsara tal-isem. Ok, niringrazzjawk tal-intervent tiegħek u grazzi. Grazzi lilkom, Mario. Ok, mela, ħallu biċċa xogħol. Ħalli nagħti mbagħad l-aħħar żewġ minuti lil Mario biex jikkonkludi, però fuq il-linja għandi ukoll lill-Fader Colin Apa billi proprju din il-ġimgħa ġi u tkellem daqsxejn fuqha din il-festa. Fader Colin, insellimlek. Isolem li l-kallu minn t-tjerana u jismana. Fader Colin, għaw daqxej ta' taħwit, illa li. Ma' importax. Fuq dil-imbirka festa tal-Halloween, minnet jgħajt li hija festa tax-xitan, kien hawn ukoll Fader Franco li għamel intervent bit-telefon li qal li anke wkoll minnaħa tal-Kurja, minnaħa tal-Vatikan ħarġu li din hija festa illi m'għandix tiġi ċċelebrata minna l-Kattoliċi fil-waqt li hawn oħrajn qegħdin jgħidu li isma' din ma' fija xejn. Inti l-opinjoni tiegħek. Jekk inti tidħol f'Google u tajt the origin of Halloween, hemmhekk għandek l-istorja kollha ta' kif intervjenew il-papiet li semmejt l-ħar darba u kif din l-istorja bdiet minn ambjent nisrani u mbagħad wara kien hemm minn ikkapparra u għamilha pagana. U l-Knisja bħalma dejjem tagħmel, illi jekk ikun hemm festa, bħalmija pereżempju l-Miliet, bħalmija l-Christmas tree. Ħadd ma jgħid li l-Christmas tree hija mix-xitan, jew il-Miliet huwa xi ħaġa satanika, imma oriġinarjament dawn kienu kollha festi pagani. Jiġifieri kienu biex jadduraw ix-xemx, biex jadduraw in-natura, biex issa Halloween bdiet biex il-bnedmin jirringrazzjaw lil Alla tal- harvest tagħhom. U mbagħad kien hemm is-Celtics, kultura ċeltika, illi ħadita u id-druid għamlu minna festa. Bdiet isir festa regolari. Issa il-Halloween illum hija iżjed karnival ta' tfal. Issa jiena nħoss li huwa ħażin ħafna li xi ħadd tiddaħħal f'ras it-tfal. Illi għax inti il-biss ta' saħħara jew il-biss ta' Harry Potter u l-karattri kollha tiegħu. Qed tagħmel xi dnub jew id-demonju ħajja jidħol fik, inħoss veru qed nagħmlu servizz ħażin ta' edukazzjoni lit-tfal. U mhux vera li l-Knisja Kattolika ħarġet xi stqarrija uffiċjali li tgħid li huwa dnub.
si celebra Fader, nir-ingrazzjawk l-intervenjajt, napressa ħafna li ħadinek fit-talħin, aħna nġu namlu appuntament tal-mijak, kalla jrit il-ġimgħa d-dieħla tkun magħna wkoll. Kun jrid titlu f'Google isibu the origin of Halloween hemm l-istorja kollha kif żviluppa. Grazzi lil Fader Colin, nir-ingrazzjawk ħafna. Kontradizzjoni hux vera għaliex illum f'din is-sessjoni f'dawn it-tliet kwarti li jinna fil-kumpanija ta' Mario smajna opinjoni diversi u li kultant l-opinjoni ġejjin ukoll mill-istess kamp. Nixtieq illi nibqgħaddej fuq dan is-suġġett, ma ovvjament il-ħin ma jippermettix, ħa nagħti l-aħħar żewġ minuti biex jagħmel konklużjoni il-ħabib tagħna Mario Kawki li dejjem jiġi hawnhekk u jqajjem ħafna interess waqt il-programm tagħna. Mario f'idejk. Ningrazzja l-Fader Colin u uħud mill-affarijiet li qal propju konferma dak li qed jiena. Però mhuwiex eżatt meta wieħed jgħid il-Knisa ma ħarġitx sqarrija fuq din il-ħaġa, għax jiena dak li kont qed ngħid fuq il-Vatikan u għalhekk Wilfred urina black on white fuq it-television l-istqarrija tal-Vatikan fuq din il-ħaġa, u l-istqarrija mhux tal-Vatikan ta' sempliċi Assis, imma mill-Assoċjazzjoni tal-Eżorċisti li jikkonfermaw x'inhu jiġri. Ħa ngħid din is-sentenza li qabel ma qedtix imma ħajkolli ngħidha la darba ġara hekk u din ħarġet mill-istess tqarrija ta' dawn l-eżorċisti minn Fader Anton Aldo Bonajuto, Fader Aldo Bonajuto li huwa CEO tagħhom jew x'inhu. Dan qal hekk, dan l-istqarrija l-istampa. For the sects, jiġifieri għal dawk is-setet, it is the best time of year, huwa l-aħjar żmien tas-sena to recruit new members, biex jiġbru membri ġodda. From here, minnaw, the door to the devil can be opened. Minnaw, jinfettaħ il-bib għax-xitan. For this reason, it is necessary for us to speak out and not play down the danger. Naħseb li għal minn daħallu xi dubju, suppost din ikklerjata kompletament. Din mhux Mario qed jgħidha, qed jgħidha mill-Vatikan u tistgħu issibu intom. Dan ħuti jiena nqabbilha ħelu, sewa qal, aħna huma jumped on the bandwagon, huma kappa rawna l-festa tagħna. U din qed tasam il-bidu jiena, all right? Noqogħdu attenti, ħalli ma jiġrilniex anki bħal miliet, ħelu, ħa nerġa' ngħidha bħal meta s-sena l-oħra, ħelu, daħlu l-cards bis-season greetings, bil-happy holidays, bil-whatever, u għaddijo happy Christmas. Il-kelma Christmas fisser il-qoddisa ta' Kristu, Christ Mass. Imma aħna x'għamil nielha, x'ħallejna x'itan jagħmel? Happy Shmas, X, litteralment ikkrossjajna barra l-isem ta' Kristu. X'jiġri minn hawnlin f'idejk ħabib li qed tismani. Mela. Ħati għaflu li x-xitan, ħati x-tri cards, sura ta' nies li jifakru veru x'aħna qegħdin niċċelebraw. Ħati jgħidilhom illuliedek isma, ħallihom ħajamlu l-oħrajn, imma lilek ma rridekx tilbes ta' xitan. X'ħa tagħmel f'idejk? Ta' Harry Potter iva. Ta' Harry Potter iva. Grazzi ħabib. Grazzi. Ħafna dal-informazzjoni ċertu reqqa li twassal it-telespettaturi tagħna. Ħammorru għall-messaġġ li soltu nibdew bih. Il-programm, il-messaġġ pożittiv biex inti wkoll tista' tirċevih b'xejn id-dar, ċoj fuq il-mobile, u mbagħad ħammorru għal fit reklami, niġu lura u għandna l-aħħar sezzjoni ħad tkun interessanti flimkien mal-ħabib tagħna Sam Kutajjer. Ibqgħu magħna. L-isbaħ ħaġa fuq il-futur u li jiġi ġurnata. Żommu hekk aħrab isħaħar li jaqraw l-karti u jgħidulek il-futur. Aħrabhom bħal bard dawk aħbar ħażina. Biex tirċevi b'xejn anki overseas messaġġi jew emails bieħsibijiet pożittivi, ibgħat SMS fuq 9904 5605. F'ismi u f'isem it-tim kollu ta' fLiving Show, nawguralkom il-ġurnata mill-aqwa.